One News raħida lejn ħal ormisa biex jiltaqa' Mareno Bartolo li għandu passatemp mhux tas-soltu dak li joħloq presepji tradizzjonali Maltin fil-fliexken ta' ħġieġ. Dan ix-xogħol delikat jirrikjedi paċenzja kbira u preċiżjoni hekk kif kull figura trid tiddaħħal u titpoġġa minn ftuħ żgħir ħafna. Bartolo għalilna l-interess tiegħu fil-presepju beda minn ta' żgħira u llum dawn il-presepji qed l-interess u ammirazzjoni mill-bosta nies minn postijiet differenti li jiġu biex iżuruhom. Dawk il-presepji jiena meta kont żgħir kien xtrali set pasturi missieri minn Ħamrun li huwa dan, kien xtraw li lira u xelin dak iż-żmien u kont rid nagħmilhom presepju suppost u kont qiegħed fil-bitħa waħdi u sibda l-fliexkuna tħan nagħmel. Mbagħad kien hemm qalt li ommi ara ma tkissirhomx dawk li jraw xalin dak iż-żmien kienu kelli 12 sena. Tifhem mbagħad meta kien raħ bħala presepju biss bla pasturi għalli muru wara ma tweġġax. Allora mbagħad bdejt għamilli kuraġġ biex inkompli. Tifhem mbagħad ħarġu kien hemm ħanut dejna ħadu biex jaraw kulħadd jgħidli proset u sabiħ u hekk u bqajt għaddej dejjem bil-vija minn meta kont żgħir.